Il-Ministru għat-Turiżmu Edward Zammit Lewis poġġa fuq il-mejda tal-Kamra kopja tal-Memorandum of Understanding iffirmat bejn l-Air Malta u l-Gvern Malti u l-linjat tal-ajru għall-Italja. Fil-Parlament Zammit Lewis reġa' tenna li dan huwa biss l-ewwel pass sabiex l-Air Malta ikollha sieħeb strateġiku. Għad baqa' triq twila ta' xogħol u li fiha rridu nieħdu deċiżjonijiet propju għaliex l-Air Malta hija importanti, anzi nażarda ngħid kruċjali għal futur tal-industrija tat-turiżmu u għal pajjiż in ġenerali. Żied li kwalunkwe sħubija irid ikollha viżjoni ter Malta li tikber. Jekk l-interessi tal-pajjiż u tal-industrija tat-turiżmu ma jiġux protetti, dan il-partnership żgur li ma jseħħx. Kwalunkwe partnership irid ikollu viżjoni ter Malta li tikber, tkabbar il-market share tagħha li ssir kummerċjalment vijabbli li tagħmel lill-airline nazzjonali aktar rilevanti fir-reġjun u li grazzi għal dawn il-kriterji kollha toffri servizz aħjar lill-passiġġieri tagħha. U allura jista' jserraħ moħħu kulħadd li l-Air Malta mhix ser issir feeder airline. Dwar il-ħaddiema Zammit Lewis qal li d-deċiżjonijiet jistgħu jittieħdu biss wara li jkun lest il-business plan. Però ir-regola ġenerali hija li l-Gvern huwa kommess li jkabbar il-linja tal-ajru u li l-ħaddiema ikollhom futur. Zammit Lewis qal li jekk dan il-proċess jintemm b'suċċess, l-Air Malta se tgawdi minn diversi vantaġġi ekonomiċi li l-ebda linja nazzjonali tal-ajru weħida ma tista' takkwista. Fost dawn il-vantaġġi hemm li jkun stabbilit netwerk estensiv parti mill-familja ta' Etihad Airways. Il-Ministru Zammit Lewis qal li biex dan il-ftehim iseħħ hemm numru ta' affarijiet li huma importanti. Fosthom li n-numru ta' turisti li l-Air Malta iġġor lejn Malta jikber, li jkun hemm pjan biex il-flotta tikber idealment mill-ewwel sena, li jkun hemm opportunitajiet għal ħaddiema biex ikomplu l-karriera mal-Etihad Airline Partners u li l-linja tal-ajru issir iktar kompetittiva u bekk toffri prezzijiet aħjar anke għal klijenti Maltin. Talba oħra hi li l-konsumatur Malti li juża l-Air Malta ta' spiss jibda jiġi premjat permezz ta' Frequent Flyer Program tal-Etihad Airways Partner. U fl-aħħar nett għal Zammit Lewis li nesploraw bis-serjetà permezz ta' din il-partnership il-possibilità li l-Air Malta ma ssirx biss airline li ttir point to point għal Malta imma li tibda sservi rotot oħra.